Huwa bi pjaċir kbir li llum f'isem Heritage Malta qed niffirma t-tiġdid ta' Memorandum of Understanding ma' Friends of Villa Frer. Friends of Villa Frer hija NGO illi bis-saħħa tagħha u ovvjament tal-volontiera qed jagħmlu xogħol impeccabbli hawnhekk ġol-ġonna ta' Villa Frer u Villa Hay illi hija struttura ġewwa dawn il-ġonna. M'għaddewx deċenji sħaħ minn mindu beda x-xogħol hawnhekk minn Friends of Villa Frer. Fil-fatt dan l-MOU sar 5 snin ilu. Wieħed jista' japprezza x-xogħol siewi li jagħmlu din l-NGO u l-volontiera hawnhekk f'din il-villa u f'dawn il-ġonna. Huwa fil-fatt il-missjoni ta' Heritage Malta illi tipproteġi tikkonserva dak il-patrimonju li huwa f'dak lila. Iżda tant għandna patrimonju illi żgur Heritage Malta waħedha qatt ma tista' tasal biex twettaq il-missjoni kompluta tagħha. B'hekk aħna għamilna dan l-MOU ma' NGO u b'hekk din l-NGO illum hija parti minna, parti mill-missjoni ta' Heritage Malta sabiex naslu nagħtu lura l-pubbliku din il-patrimonju dan il-ġojjel ta' Villa Frer. U aħna r-raġuni li ħaniffirmaw narġgħu dan l-MOU biex dan il-post jibqa' dejjem ikkurat flimkien aħna Friends of Villa Frer u Heritage Malta u jkun jista' jitgawda mill-ġenerazzjonijiet issa u tal-futur, mill-pubbliku ġenerali. F'dawn l-aħħar 5 snin kemm inna bil-MOU ma' Heritage Malta, aħna bis-saħħa tagħhom u bil-kooperazzjoni kollha tagħhom għamilna ħafna xogħlijiet, speċjalment fuq Villa Hay, fuq ir-restawr ta' Villa Hay li issa għall-grazza tagħlla lestejna dan ir-restawr u anke fuq id-dar tal-ġardinar. Saru xogħlijiet interni u eksterni, fondi li nataw minn Heritage Malta. Il-xogħlijiet inkludu il-bini mill-ġdid ta' diversi soqfa, kif ukoll strutturi tal-ġebel fosthom Garigor, Loġġa, anke Taraċ u tibdil ta' ġebel li kien merri. Saru wkoll xogħol ta' tiswija fuq it-tikħil, id-deffun fuq il-bjut u wkoll l-aperturi. L-importanza tax-xogħol li sar fuq id-deffun ukoll kien siewi ħafna għax bekk żidna b'mod sostanzjali l-ammont ta' uċuħ minn fejn l-ilma tax-xita tista' tinħażen għal ġolbjar li naturalment ikunu importanti bħala jagħtu l-ħajja l-ġnien fit-tisqija.